3 snin minn din ix-xena ta' briju quddiem il-Parlament. L-14 ta' April 2014 se jibqa' mfakkar bħala il-jum storiku li fih eluf ta' persuni omosessuali kisbu dritti li għamilhom ugwali għal kollox għal persuni eterosessuali. Dak li ir-relazzjoni tagħhom tkun rikonoxxuta f'għajnejn il-liġi. L-istess drittijiet u obbligi, l-istess protezzjonijiet u rikonoxximent soċjali. 3 snin li tulhom 163 koppja daħlu f'Unjoni Ċivili, 125 f'pajjiżna stess, 16 koppja barra minn Malta li mbagħad ġew reġistrati f'pajjiżna filwaqt li 22 koppja oħra iżżewġu barra minn Malta. Żwieġ li permezz ta' din l-istess liġi ġie rikonoxxut f'pajjiżna. F'konferenza tal-aħbarijiet li mmarkat it-tielet anniversarju minn meta l-Parlament għadda il-liġi tal-Unjoni Ċivili, il-Ministru Elena Dalli elenkat kif din il-liġi bidlet b'mod tanġibbli ħajjet grupp tas-soċjetà li sa din il-leġislatura kienu minsija. Dalli għamet referenza wkoll għal 6 koppji omosessuali li lestew b'suċċess il-proċess ta' skrutinju biex jaddottaw, minnhom koppja waħda s'issa adottat tifel b'diżabilità. Il-Ministru għamlet ċara li l-istess proċess ta' skrutinju u tul japplika għal kulħadd mingħajr diskriminazzjoni. Mistoqsija dwar il-pass li jmiss jiġifieri li l-Unjoni tibda tissejjaħ żwieġ, il-Ministru Dalli fissret kif din hi essenzjalment bidla fl-isem għaliex id-drittijiet u l-obbligi huma l-istess. Iżda l-Ministeru qiegħed idur il-liġijiet kollha biex meta jkun hemm it-talba din il-bidla isseħħ ukoll. Però l-ikbar bidla jiena irrelevanti mill-isem li nara hija l-bidla fis-soċjetà tagħna illi llum nitkellmu b'mod illi huwa aktar inklusiv, illi nippreġudikaw inqas, illi nemarġinaw inqas u allura qed ikollna aktar sem fis-soċjetà tagħna li aktar persuni qegħdin jużaw il-potenzjal tagħhom biex jirnexxu fil-ħajja mingħajr diskriminazzjoni. Iżda nhar l-14 ta' April 2014 mhux il-membri parlamentari kollha votaw favur dan l-isforz għall-ugwaljanza. Anzi, dan il-vot storiku se jibqa' mmarkat tal-astenzjoni ta' kull deputat tal-Partit Nazzjonalista li baqgħu kontra l-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili sal-aħħar. Dan al kontrarju tal-politika tal-gvern illi beda bl-introduzzjoni tal-Unjoni Ċivili u kompla b'liġijiet progressivi oħra illi taw lil kull ċittadin Malti id-dinjità illi jixraqlu.